Sas-sibt bil-lejl il-parti tal-flyover tal-Marsa li tagħti minn triq Garibaldi għal triq Aldo Moro se tkun qed terġa' tinfetaħ traffiku. Tal-intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata minn Infrastructure Malta wara illi l-ġimgħa filgħodu trakk li ġor il-merkanzija għal xi raġuni waqqa madwar 200 litru żejt ta' tisjir fuq din il-parti tal-flyovers. Konsegwenza ta' dan l-inċident iż-żejt inxteret mhux biss fuq il-flyover iżda anke madwar iż-żona kollha fejn tispiċċa triq Garibaldi b'kollox jidher li kien madwar 200 litru it-total ta' żejt il nxteret. Fil-post ġew msejħa minnu fih uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li bdew il-ħidma tagħhom sabiex jitnaddaf dan iż-żejt li huwa ta' periklu serju għas-sewwieqa. U fl-aħħar sigħat kienu litteralment ġirja kontra l-ħin bit-tama li din ir-rotta terġa' tinfetaħ sas-sibt filgħaxija. Matul il-konferenza li sejħet tal-medja ġie spjegat illi l-istruttura tal-flyover ġarbet ħsarat estensivi u għaldaqstant madwar 300 metru tal-flyover se jkollu jingħata wiċċ ġdid. Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Evan Falzon saħaq illi kawża tat-tixrid taż-żejt il-likwidu għadda minn diversi sistemi tal-flyover. Niftakru li dan proġett għaddu taħt garanzija, allura kien hemm l-involviment tal-kontrattur oriġinali tal-proġett. Jidher li kien hemm ħsara dan il-likwidu li waqa' minn fuq trakk kummerċjali u fis-segħet li ġejjin se nkunu qed nintervjenu l-ewwel ħaġa biex kemm jista' jkun tinfetaħ it-triq nagħtu wiċċ ġdid u nkun nistgħu nerġgħu niftħu t-triq b'sigurtà għal min juża u fl-istess ħin nagħmlu assessment ukoll għal ħsarat ulterjuri li jista' jkun seħħu fil-proġett. Ovvjament dan huwa proċess li bdejna kemm jista' jkun malajr, il-target tagħna huwa li saqgħada bil-lejl it-triq terġa' tinfetaħ lura għan-normal. Intant jidher illi mal-ewwel ġie identifikat is-sewwieq illi waqqa dan iż-żejt tal-ikel fuq il-flyover tal-Marsa, il-Pulizija se tkun qed titkellem miegħu biex tikseb aktar informazzjoni fuq id-dinamika tal-każ.